għal-bomba, fuq il-bomba, qabel ma jiġi wieħed mill-protagonisti kbar tal-iktar program li kien popolari, satiriku bomba. Għandi rejk għallija minna ftit tal-ħin ieħor. Kif ġilu? ħafna esplosivi għawġew. Wi. Ġifri nselmu l-tal-forzi għamma. Ma għandu l-sienu, dejjem esplosiv, ma nirreferu għal ħadd partikolari. Minu qed ħares law mill-ewwel ġifieri. Tant ma jafx li għalija. Immaġina li qed itik pariri. Illum le, illum kien bil-aqal, naħseb għamel xi riżoluzzjoni bil-lest. Però niftakar sewxet li l-ġimgħa li għaddiet jiena. U nixtieq li l-kamera fersin tagħna jiffoka fuq il-parti tisfel ta' Matteo Sgrasso. Il-ġimgħa li għaddiet ir-riferi għalli li għandi l-qalzi ta' aktar ximxammar jew li ħanaqsam xmara. Ekku. Vera li ġej minn Birkirkara, ma. Ekku. Ifimni, li ma jfxiet għallum. Illum ġifieri. Ma kellix għalfejn nxamru ma jingħajtun il-pariri li nxamru? Tal-moda ġifieri kif jagħtu lilek. Allura ġan min jaqbad miegħek għajdilhom dak tal-moda. Ma jkunx aġġorna Ma jkunx aġġornat miskinu minnu, taf minnu. Però din li fih bomba. Din il-bomba ma ta' ġofina x'inhi għax Tonio qiegħed hawnhekk fuq ix-xwi. Eżatt. Ara ġan. Ħafna nies, all right, nitkellmu aħna fuq inti kif se tħossok, inti kif ma tridx illi tħossok, kif tixtieq illi tidher u kif ma tridx illi tidher. U ikun hemm għal xi wħud li dak jimmotivhom biżżejjed biex jibdew jinbidlu. Jgħidu jiena leħi xbajt nilbes size 16. Jina naf ni size 12, mela ħa naħdem biex jekk Alla jrid nibda nilbes size 12 għax naf kif nidher, naf kif inħossni, naf x'eżempju anke qed nagħti lil ħadd ieħor u jibdew bil-mod il-mod jinbidlu. Qishom jaraw l-approach bħala xi ħaġa għalihom. Okay. Però min laqqas dak l-approach li inti tfoka fuq hekk innifsek ma jgħinhom jibdew jinbidlu, sama litteralment missilhom il-familja ġan. Meta inti nġibhom insejħ dwar dak li inti qed tagħmel jew li mhux qed tagħmel, kif qed jaffettwa l-familja, hemmhekk qishom jibdew jaħsbuha darba darbtej jekk wasal xi żmien illi fl-aħħar jibdew jinbidlu. U ejja nkunu onesti. Jiġifieri dak kulħadd ipoġġi l-tfal lill-membri tal-familja tiegħu fuq il-pilastru. Ajjeb, l-ewwel qabel ma jagħmilx hekk ikun qed jagħmel ħażin. U jkun qed jikdeb għax normalment aħna dinatura jisna dejjem caring, dejjem nieħdu ħsieb in-nies ta' madwarna. U allura għalhekk wasal iż-żmien li dak li jkun illi sallum il-ġurnata ma tantx qed jiċċaqlaq jew ma tantx qed joqgħod attent x'inhu jiekol, illi jinduna u tinduna illi dak li qed tagħmel litteralment, direttament u indirettament qed jaffettwa lil min tħobb. F'liema sens. U għalhekk illum spjegajna dik il-ħaġa tal-bomba semmejniha diġà, għax inti meta jkun hemm ċertu obeżità, tista' tgħidli ma jiena kuntenta kif nidher, fine. Mhux qegħdin hawn biex ngħidulek isma' leħi, suppost tkun imdejqa kif tidher mhux il-każ. Però nkunu onesti ma' nafusna u nindunaw illi dik hija xi ħaġa illi qed tistenna biex isseħħ. U għalhekk se jaħti bomba. Bħal pereżempju ġan, hemm min filgħodu, sa filgħodu kollox sew, sa filgħaxija ikun ħallina. Jew b'xi heart attack, jew b'xi kundizzjoni relatati anke mal-qalb li ħafna minnhom ikunu ġejjin mill-obeżità. Mela inti tista' tkun għala bibek kemm trid. Tista' anke ma tkunx egoist, tista' ma jimpurtanix li n-nies jarawni oħxon, ħallihom ħajajruni, però aħseb ta' madwarek. Jekk inti tak attak tal-qalb, jekk inti spiċċajt l-isptar, jekk inti sabulek barra minn fuqek xi cancer, jekk inti saħansitra ħallejt id-dinja. Min baqta l-aktar? Inti jew ta' madwarek. Però dal-argument li qed iġġib inti l-bieraħ kombinazzjoni fuq l-istess sofan kellna lil Stephanie Camilleri f'bejn il-ħbieb u bdiet tgħid illi għalkemm id-diskussjoni kienet jekk l-isport aħniex limitati. Fil-fatt għandna ruxmata ta' messaġġi fuq dak li intqal il-bieraħ. U ħafna irrimarkaw illi isma' kif aċċennat anke illi l-tifel tagħha tipprova tħeġġu fl-isport u tipprova tara x'inhu l-aħjar għalih kif qed tgħid inti. Però jitoqgħod lura. U dina naħseb hija l-mentalità li għandna bżonn inkissru. Bla dubju ta' xejn. Biss ħankun l-avukat tax-xitan. Jekk jogħġbok. Għandek min jgħidlek issa inti semmejt il-kondizzjoni differenti biex wieħed jista' jmut u ħaġa oħra. Imma b'xi ħaġa mhux ma rridux immut. Ekku. Ġifieri u ħankompli mill-argumenti li nisma'. Allura jekk jiena xorta ħammut. Ekku. Mela għalfejn ħanoqgħod nagħmel sagrifiċċji biex noqgħod niġi snija ringa. Ekku, u nifhmek 100% ġan u naf ħafna nies li jużaw l-istess raġuni. U tagħmel ħafna sens. Id-differenza kollha hija kif tgħix. Jiena kelli wieħed mill-allima tiegħi minn hawn insellem il-memorja tiegħu John Walsh, illi dan kien miet ġan waqt li qed jiġġogja. Ekku. Mela kien persuna illi meta kien itellaq magħna aħna l-konna għadna kemm kellna dak iż-żmien 18-16 sena fil-bidunet tiegħi,
kien jaddina fit-tlielaq. Kien pereżempju jibellaħna fil-push-ups li kien jagħmel konna ngħidu kelli bżonn la jkolli 55 ikun daqsu, kien jaħratna, m'hemmx kelm oħra. Tajjeb, u 100 sena wara li tlaqna aħna, ġifieri ta' 56 bej wieħed u ieħor, u 100 waqt li qed jiġġogja. Nistaqsijin, x'tip ta' ħajja jgħix dan il-bniedem? Bla dubju ta' xejn li kienet ħajja sportiva fuq ruħu, enerġetiku, min jaf kemm kien jgħaddi żmien bejna jmur id-dar u jgħid lil mara l-partner tiegħu forsi għad għandhom 19 sena kont aħjar minnu. Dik tip ta' ħajja li rrid ngħix. Jien nippreferi ngħixek milli għajma dari, għajma ġembi, għala darħwejx ma jiġunix. Le ma rridx imur nixtri, le qed nisħi mur nikolma tal-familja tax kulħadd jarani l-ħxint, qed niddejjaq. Ġej il-miliet, ħjar ma ġej xejn għax irridu niltaqgħu bil-fors ma tal-familja. U għaxek, ġil baħar ħan ivvintalhom li għandi dak iż-żmien tax-xahar, ħan ivvintalhom li tfal għandi fejn oħodhom. Dik x'ħajja hi. U ħafna nies jagħmlu ġibu daw l-iskużi. Dawn nismaħħom ta' kuljum il-ħin kollu. U għalhekk jiġu għandi awtomatiċi għax tant nisma' sekwenza ta' affarijiet relatati illi nerġa' ngħid kulħadd se jmut. Imma sa ma tasal biex tmut, x'tip ta' ħajja ħatgħix? Il-livell, il-kwalità. Il-kwalità ta' ħajtek, illum nitkellmu fuq l-ekonomija, il-kwalità tal-ħajja, nimprovjaw ħajjitna. Il-karozza. Kollox nitkellmu biex intejbu l-kwalità. Ma nistgħux imorru fuq il-politikanti aħna ġew ngħidulhom isma' ħi, aħna mhux xorta ħammut mela fejn intom qed tirsistu biex ikollna ekonomija aħjar. Xorta ħammut. Issa flok ma mmut mejjed bil-ġuħ, forsi mmut senjur, xorta ħammut. Sur politikant ma taqgħux taħdem għalija, qatt ma jgħidlek. L-istess ħaġa bleżat. Ejja naħsbu f'ta madwarna. Għax jiena daw affarijiet li għaddej minnhom anke bħalissa ġan. Għandi persuna li hija qrib tagħna illi sfortunatament qatt ma tat każ, konna nisimgħu sola stramba u ġieħ f'żaqqa u ġieħ f'dara u tibża tmur għand it-tabib għax tibża li jsibilha xi ħaġa. Melek sewwa, illum il-ġurnata għaddi argument li ħafna jgħiduh ta' ġifieri. U argument perikolus naqbel miegħek jiġifieri li sejjaħlu bomba. Għaddit sena u ħankun open book jiena, din il-persuna kienet tidħol l-isptar u rritanament laqqas kemoterapja ma se jagħmlula għax qiegħda vera tard fil-gravità tal-kanser u ħadħallina b'mod imminenti. Għas sempliċi raġuni illi meta id-dinosawru kien għadu żgħir ma marridx tiċċekkja x'għandha jew x'm'għandix, ħallit id-dinosawru jikber. U dad-dinosawru llum il-ġurnata mhux biss ħajoqtol lilha, però hija tjeqret il-ħajja tal-familja tagħha u ta' min jiġi minnha nies jinkwitaw, jaħsbu x'se jiġri. Diżastru. Ġifri, l-ewwel pass huwa illi wieħed jiċċekkja u jieħu ħsieb jagħmel monitoring u jara illi dak illi għandu mhux jgħaddi u hija illum ħassejt għadha ma ħassejx, iċċekkja. It-tieni ħaġa huwa qatt huwa tard li wieħed ibiddel l-istil ta' ħajja li qed jgħix. Imma meta tngħidu l-istil ta' ħajja, u għalhekk ħansaqsik, għax mhux ħansaqsik fuq il-mediċina. Imma meta nitkellmu fuq l-istil ta' ħajja li jgħix, xi stil huwa l-aħjar biex nevitaw daw is-sitwazzjonijiet u aktar minn kollox li ngħixu bi kwalità. Mhux hekk. Mela, tabib minix, però bej kull 6 u 12 xahar kważi kull tabib jgħidlek għamel full check-up. Ħalli jekk hemm xi mostru żgħir, dak il-mostru noqtluh meta għadu baby, mhux meta kiber. Number 1. Number 2, iva, kemm importanti illi nifmu illi is-sigaretti u warajhom. Second, l-obeżità huwa it-tieni l-akbar kaġuni ta' mwiet illi literalment ġibnihom fuq saqajna ġan. Mhix ċajta ta'. Jiġifieri wara sigaret li qed jgħidlek kemm hu ħażin, wara huwa xaħam żejjed li qed jeqret lin-nies. Issa meta jeqret lin-nies ma jeqretx l-individu l-oħra qisu xejn mhu xejn, qed jeqret liċ-ċirku ta' madwar b'xi mod jew ieħor, ejja nkunu ċari kristall. U għalhekk għażil dik it-tema llum. X'nistgħu nagħmlu b'mod konkret? Ibda għajt isma' jien għandi dawk il-kabords id-dar fihom ċertu imbarazz armi. Mhux qed ngħidu li mitnej sal-ħadd jiena mhux se niekol affarijiet li forsi jogħġbuni, però jekk qegħdin id-dar, dawk qegħdin jgħidulek fiex kien għandi aptit, fiex kien forsi jiena happy ħafna, imdejqa ħafna. Happy ftit jew mdejqa ftit, ħammur għall-ikel. Għax aħna kważi drajna ġan, kollox assoċjat ma' l-ikel. Birthday niċelebraw cool, funeral xi dwejja imur ħuġiex pastilek ma tara? Ġiblu l-ikel ħi. Mort tara l-isptar, ħudlu l-ġusis. Issa nafu kemm it-sokkor iktar jagħmel l-oħsa. Inkredibbli, ġifieri. Anyway, dak li Però hija parti mill-kultura tagħna. Iva. U kultura tinbidel. U l-kultura trid eżatt. Illum ma tnix noħorġu bis-WML, illum il-kultura hija l-insuqu, ġifieri nifhem illi hija xi ħaġa li ġejja bi żmien, imma żminiet jinbidlu f'ġieħ il-bambin, ġifieri wasal iż-żmien li l-imbarazz id-dar ma żommux. Ħalli inti meta tmur imbagħad tixtrih jew forsi tiħriġ ġo restorant, għażilt li ma ġib.
mhux qiegħed hemm just in case. Ma paxxejt il-tal-ħanud biss illi dak li kellu fuq l-istonku ħattulu. Imma Apparti- paxxejt il-familja tiegħek. Jina li ninkwieta mill-individu u mill-familja. Ekku. Illi jekk dejjem ħammorru għal dal-ikel, dejjem ħanidraw dik is-sistema li bil-mod il-mod qed toqtolna jew qed tagħmilna ħafna ħsara. Il-famuż exercise, minn hemm u ċaqla. Aħjar, ara kemm tajba di, tkun imbaċċaċ u qed tiċċaqlaq milli jirqiq u m'intix qed tiċċaqlaq. Erġej dinna di, ta? Aħjar tkun imbaċċaċ u qiegħda tiċċaqlaq mill-irqiq u m'intix tiċċaqlaq. Hemm iktar periklu għal min mhux jiċċaqlaq. Avolja jidher illi huwa aktar in shape. Però dik mifera xejn. Tajjebx bejn. Ġifieri hemm dak li jgħidulu fit but active, sorry, fat but active, jew nkella il-fit but not active. Definitely aħjar ikollok xaħam żejjed u qed tiċċaqlaq. Daqshekk huwa importanti aqbad tilbes is-slipper, ibda ċċaqlaq. U ċċaqlaq. L-aħjar minn hekk ikollok għajnuna ta' coach jew coaches illi mhux biss qed jgħinuk x'għandek tagħmel imma kif tagħmilhom ukoll u dejjem ngħidha ġan fejn laqdem is-saħħa mela aħjar tkun anke f'ambjent ta' grupp ta' nies illi bħalek għandhom problemi u goals simili tiegħek. Id-direttur tiegħi llum għandna lil Jason jgħid jirrimarka li fil-viċin tiegħek kif stajt tara inti hemm raġel imbaċċaċ Ġej, ċaqlaq u qed jgħidli biex niċċaqlqu għal telebeħ. Grazzi ħafna lilek Grazzi ħafna Matteos. lilkom, grazzi. Fidejkom biex il-klim tiegħu mhux jiċċaqlaq minn widna l-oħra u jibqa' dej imma li iħeġġek tgħix ħajja aħjar għalmenu jekk mhux għalik għal min tħobb l-aktar. Inkun magħkom minn hawn ftit tal-ħin ieħor hekk kif miegħi għandi lil ħatħlif Ray Kalleja il-VIP tagħna għal din il-ġimgħa. Jean-Claude